Stħarriġ indipendenti ta' kumpanija tal-awditjar wera kif fi żmien Gvern Nazzjonalista propju f'kampanja elettorali il-pajjiż tilef aktar minn €1,000,000 bil-ftehim tal-Fekruna. Il-ftehim tal-Fekruna biċċa art fix-Xemxija kien sar ma' Raymond Vella li kien is-sit tal-Mare d'Oro u kellu l-barka ta' Jason Azzopardi, ex-Ministru responsabbli mid-Dipartiment tal-Artijiet. Kien bħala parti minn investigazzjoni interna li talab il-Prim Ministru Joseph Muscat mill-Internal Audit Investigations Department li l-kumpanija tal-awditjar PricewaterhouseCoopers intalbet tagħmel analiżi. Analiżi tal-valuri fil-każ tal-espropjazzjoni tal-art fil-Bajja tal-Fekruna u ta' dawk li l-Gvern ta' minfloka lil ta' Vella. Dan fi ftehim milħuq qabel l-elezzjoni. Skont l-analiżi li saret jirriżulta li l-artijiet tal-Fekruna dawk li l-Gvern kien se jieħu kellhom il-valur tagħhom minfuħ bi €875,000. Filwaqt li tnejn mill-artijiet li ngħataw lil ta' Vella kellhom il-valur tagħhom imniżżel b'aktar minn €500,000. Kien fil-5 ta' Marzu 2013 li d-Dipartiment tal-Artijiet approva dan il-ftehim miljonarju. Fl-analiżi tagħhom PricewaterhouseCoopers sabu li l-artijiet tal-Fekruna kienu stmati €4,972,000. Dan meta skont l-esperti tal-kumpanija kellha tkun stmata għal €4,000,097,000 li jfisser differenza kontra id-Dipartiment tal-Artijiet ta' €875,000. Min-naħa l-oħra proprjetà li ta' il-Gvern f'San Ġwan kienet stmata għal €2,465,000 meta fil-verità għandha valur ta' €2,310,000. Fil-każ ta' proprjetà fis-swieq intqal li kienet stmata għal €1,800,000 meta kellha valur ta' €2,214,000. B'hekk il-Gvern naqqas il-valur tal-proprjetà tiegħu b'407,000 €. Dan ifisser li b'mod totali id-Dipartiment tal-Artijiet u għalhekk il-poplu li ħallas it-taxxa mar minn taħt b'1,127,000 €. Dan bi ftehim f'kampanja elettorali li jiddefendu hemm l-ogħla esponenti tal-Partit Nazzjonalista.